25 sena ta' ħidma għat-Turiżmu Fgħawdex ġew ċelebrati f'dawn il-jiem mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex il-GTA li qiegħda tfakkar kwart ta' seklu mit-twaqqif tagħha. Iċ-ċermen attwali tal-GTA Paul Scicluna qal li l-ħidma flimkien u l-fiduċja bejn il-membri u dawk fis-settur kienu kruċjali għal kisbiet u l-inizjattivi li l-assoċjazzjoni ħadet. Ġie spjegat li l-vjaġġ ta' din l-assoċjazzjoni kien maħsub li jiġbor flimkien is-setturi kollha li jaħdmu fl-industrija turistika biex jippromuovu id-destinazzjoni Għawdex bħala destinazzjoni distinta mill-kumplament tal-pajjiż. Għal kap eżekuttiv tal-GTA Joe Muscat l-assoċjazzjoni temmen li Għawdex għandu potenzjal li jkun fuq quddiem-nett fit-turiżmu mhux biss fil-Gżejjer Maltin imma ma' kompetituri oħra fil-Mediterran. Is-Sur Muscat qal li l-assoċjazzjoni kienet fuq quddiem biex inelbu diversi sfidi u nbidlu f'opportunitajiet. Jiġini f'moħħi f'dan is-sens il-kwistjoni tal-konnettività. 25 sen ilu l-konnettività kienet sfida u konna nħarsu lejja bħala xi ħaġa illi biex ngħidu hekk tostokola l-iżvilupp turistiku għawġi. Imma bit-twaqqif tal-Gozo Tourism Association bl-assidwità tagħna li jurejna sabiex nelbu l-konnettività dall-ostaklu biddilnieh f'opportunità. U llum it-turist qegħdin nofrulu il-mod ta' kif jaqsam lejn Għawdex bħala esperjenza iktar milli ostakolu. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri għaraf l-irwol importanti tal-Assoċjazzjoni għall-Industrija Turistika li qal kull ma jmur qed tkompli tikber u tiżviluppa wara l-fehma li l-Ministeru jqis li l-GTA bħala sieħeb strateġiku f'din il-ħidma. Għall-President Mirjam Spiteri de Bono, il-GTA hija l-polz tal-operaturi kollha u punt ta' referenza ewlenija għal dak kollu relatat mal-industrija turistika f'Għawdex. Enfasizzat il-ħtieġa tat-tisħiħ tat-turiżmu f'Għawdex waqt li jitħarsu il-karatteristiċi uniċi ta' din il-gżira li qalet huwa parti minn dak li Għawdex għandu x'joffri lit-turist.